Jilla nafhom u lanqas jafuni. Imma l-ommi jafuha sewwa. Żmien il-karnival huwa żmien il-bluwa, kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar. Fost id-divertiment karnivalesk għall-adulti, ma nistgħux ma nsemmux il-qarċilla, għamla ta' poeżija bi storja twila u kolorita. Dik il-ġufna uċ ta' qamar, dik miħatħlif l-Aziza binti. Serraħ rasek sur notara li mar-regoli mxejt. U l-eżis maħbuba żwieċi, dik tom sewwa qabel. Waqfu, isktu waħda. Etti semaw, x'inhu dan? Ħadd mu qed jisma' bħali. Leħen raġel ġol ħitan. Oh, Galletta! Oh, Farnina! Radba u tonda isek bejza. Il-Qarċilla huwa teatru ta' triq għal żmien il-Karnival li hija tradizzjoni antika ħafna. L-ewwel ħin li għandna propju għandna fl-1760 insibu l-ewwel test tal-Qarċilla ta' Dun Felice de Marco. Probabilment hija tradizzjoni terġa' iktar antika. Hija xi ħaġa li biż-żmien kienet inqatat u mbagħad reġgħet tqajmet fl-2014 u issa reġgħet bdiet issir b'mod regolari. Il-Qarċilla essenzjalment hija kuntratt ta' żwieġ, kuntratt ta' dota daqsxejn assurd. U opportunità fejn il-popolin biex niftehmu jagħmlu kritika soċjali u politika tad-dinja ta' madwarhom. Il-Qarċilla iddur mal-figura tan-nutar fejn dan in-nutar qed ilaqqa lill-arajjes u qed jelenka l-affarijiet li hemm ġod-dota, ġol-kuntratt tad-dota. Għaliex għandkom tkunu tafu li n-nutar Silvia Paris hi membru parlamentari rispettata mal-pajjiż. I board member ta' fiduċja mal-awtorità tal-bini. Avukat, perit, accountant u ambasċatriċi. Għax-xarba kini. Iżda ma tħobbx it-titli. Taf tejtiva biżżomm iskiet. Għax biss mara simpatika. Bla ebda pretenzjonijiet. Tajjeb ħafna, let's get moving. Għandi l-pinen għandi l-karti, ejja ħalli nfittxu l-lestu għax wara għandi boat party. Illum il-ġurnata l-idea tad-dota m'għaddix forsi daqshekk relevanti u fil-fatt illum il-ġurnata hemm iktar element ta' teatru u karattri differenti, apparti l-arajjes, ix-xut, il-omm u missier l-arajjes u affarijiet oħra simili, elementi oħra li kollha jikkontribwixxu għal dan il-biċċa teatru assurd. Biex nirek li nħobbok għaw tlet tajers maħruqin. L-ewwel wieħed kont ħassartu meta rbaħt l-ewwel tiġrija. Data ma taħbadġu siġax kont għaddej bil-mija. U dat-tajer l-aqwa wieħed għax kien meta lilek rajt. Element importanti tal-Qarċilla huwa s-satira, satira politika, is-satira soċjali u anke l-element tal-assurd. Ħafna drabi hemm l-idea ta' rigali li jingħataw u dawn ir-rigali dejjem ikollhom xi ħaġa ħażina jew xi ħaġa mhux kompluta. Element importanti wkoll tal-Qarċilla u l-element vulgari biex ngħidu hekk, ma ninsewx li l-Karnival huwa dak il-ftit jiem qabel il-perjodu tar-Randan u tal-Ġimgħa Mqazza fejn allura n-nies jiżvugaw daqsxejn fi bluwa u ċertu wkoll jaqbżu wkoll ċertu limiti li normalment ma jinqabżux. Jien mudell, content creator. Jiġifieri influencer? Preferi digital creator. Min jgħid biex tkun artist għandek bżonn ħafna talent. Iżda jinsirt artist kbir b'naqra mobile u għaċċent. Fej għad kelli blokka bħalek. Inti tibqa number one. Inti taf fjur ta' flyover. Illi jien I get things done. Il-Qarċilla tul is-snin dejjem żviluppat skont iċ-ċirkostanzi. Jekk naraw il-riċel differenti matul is-snin dejjem hemm referenzi għal affarijiet li huma partikolari għal dak iż-żmien. Pereżempju llum il-ġurnata inutli nagħmlu qarċilla fejn insemmu il-ħmar bħala dota għaliex l-idea li tagħti annimal bħala rigal tat-tieġ m'għadix daqshekk relevanti. Allura ovvjament il-Qarċilla tiżviluppa skont iż-żminijiet. Fil-Qarċilla ta' din is-sena, pereżempju, hemm figuri bħal influencer, hemm figuri bħal kuntrattur li kollha huma elementi li aħna nistgħu nirrelataw u aħna familjari magħhom.
Din hija t-tieni sena li qed nikteb il-Arċilla, għalija nibtet pjuttost kombinazzjoni, jiena l-isfond tiegħi huwa proprju il-mużika u parti mill-affarijiet li nagħmel huwa dan il-karattru ta' ċikku l-poplu li beda bħala diski satiriċi fi sfond ta' teatru assurd u teatru alternattiv. Matul iż-żmien dal-karattru baqa' jiżviluppa, iltqajt ukoll ma' Joseph Gallia li huwa d-direttur tal-Arċilla u dan oġbu l-istil biex niftehmu u talabni nikteb t-tieni darba din il-Arċilla. Hija xi ħaġa li torbot fiha elementi li għalija huma l-qalbi ħafna, l-element ta' ritwali tal-karnival, l-element anke mużikali għax il-Arċilla tingħat kollu permezz ta' kwattrini, u anke wkoll l-element tal-assurd u tas-satira politika u soċjali. Sabiex tgawdu tkunu komdi? Għandkom dan il-flett modern, fuq il-fil tradizzjonali u fuq kollox open plan. Ħantjulkom prezz speċjali 200,000 Texas and Doll u dan l-aħdar mal-ħitan dak mhux moffa, dak green wall. Grazzi ħafna, veru grazzi, u taħsibx li jien ingrat ma jien għandi dari razzet ħelu lejn ħattar. Inti kellek razzet ħelu għax issa minnih triq imma toqgħodx tinkwieta għax issa għandek dak li tixtieq. Aj, Madam Brian tiegħi, kemm għandu qalbu ħanina. Sab iċ-ċansi tina fnet, u anka taċekkan l-istrina. Ma qalbi, dik darna, kollha siġar, fruttu fjuri. Asli ma mhux frott minn fejn tixtri, issa flok tiżera u ixtrijuli. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.